Hija legali li tiġġogja jew tiġri qalb in-nies jew ġon nies, ejja naraw. Sorry. Huwa legali li tiġġogja ġon nies hekk? Le, ma mhux sew. Naħseb jiena. Taħseb li legali ġri nista' niġġogja qalb in-nies nolqothom ħadd ma jgħidli xejn. Le. Ma inti tantajħat. Mela legali. Ġej wieħed kontra sellimlu. My friend jogging too, love you. Tipprova tolqot xu b'daqshekk inbili tiġġogja. Ma fija xejn ħażin taħseb Għal inti. saħtek tajjeb il-ġoggi. Ma nara xejn ħażin. Inti? U l-liġi xtara, issa nkunu nafu ħajdinna l-avukat. Mela, jien persuna sportiv, ġifri dan li ħannajt ma nixtieqx nagħti xokk lil ħadd, però le mhijiex legali li inti taqbad pereżempju tiġri stradali għalli u titla' tiġri bil-goff f'postijiet pubbliċi, ir-raġuni hija li tista' tweġġa' lil ħadd ieħor. U dan sibuh taħt l-artiklu 338 subinċis CC. Li jaqra s-sengwenti jiġri bil-qawwi fit-triqat jew fil-pjazzezz periklu li jaħbad ma' xi ħadd jew iweġġaw. Il-banda l-oħra li jekk inti tiġri f'postijiet u tkun qed tiġri b'mod li qed tieħu ħsieb in-nies ta' madwarek huwa perfettament legali. Anzi, huwa fl-interess tiegħek li tagħmel xi ftit eżerċizzju.